Id-differenza bejn fasting u starving. Mela, il-kelma fasting tfisser li aħna nagħmlu perjodu ta' ħin ngħidu aħna 12 sija konsekuttivi li 8 minnhom tkun rieqda, satej qabel torqod mela u satej wara li tqum biex kollox ikollha 12 sija inti tkun sajma. Jiġifieri li inti ma tkunx qed tiekol ikel dak il-ħin. Tajjeb? Dan sabu illi fih vantaġġi għal fett loss tagħna wkoll. Jiġifieri, meta aħna nagħmlu ħin perjodu ta' ħin konsekuttiv mingħajr ikel u mingħajr xorb illi fih kaloriji, bħal ngħidu aħna pereżempju nevitaw kafe bit-sokkor jew kafe bil-ħalib. Għax il-kafe minnu nnifsu kważi ma fih xejn kaloriji, allura dak nistgħu nieħduh. Però jekk inżidulu l-ħalib jew it-sokkor, hemmhekk żdiedu l-kaloriji u dan li aħna qed ngħidulu fasting ma jibqax jaħdem. Għax qed ngħidu illi nistgħu nieħdu huwa affarijiet bħal l-ilma, kafe pereżempju iswed, te iswed, jew inkella l-famuż decaf coffee. Tajjeb illi nitkellmu fuq illum jew anke neftħu fuq video ieħor. Sabu li meta aħna nagħmlu hekk, meta nagħmlu sigħat konsekuttivi mingħajr kaloriji, tajjeb, ġisimna meta mbagħad tajnih xi jiekol, ħajjuża dak li kell b'mod iktar effiċjenti ħafna iktar milli kieku konna qed niklu normali. Fejn fost l-oħrajn, waqt dak il-perjodu li aħna qegħdin bil-ġuħ, jekk nistgħu ngħidu hekk li qegħdin fasted, tadux taħsbu li ħadbatu xi ħafna ġuħ ta' barra minn hawn, ta' forsi għal-bidu l-ewwel ġurnata tnejn sakemm tidraw iva, u speċjalment minn minkom mhux indorri jixrob l-ilma jew jieħu daw il-decaf coffee, iva, iż-żaqħa tgerger u ħatħossok illi inti qisha l-aħħar tad-dinja tant qabdek ġuħ. Imma meta tarak illi inti qed tixrob biżejjed, ġismek bla ma tgħid ħatħossu fuller for longer kif jgħidu, ħatħossu iktar mimlija milli kieku ma toħodhomx. Anyway, mela, ħalli nibqa' fuq il-linja fuq is-suġġett. It-tema qiegħda hawnhekk illi meta aħna ma nkunux qegħdin nieklu, ġismek waqt dawk is-16 sija pereżempju, għax hemm min jagħmel 16 sija konsekuttivi ma jgolx. Imma hija ngħidu għall-eżempju tal-lum li qed nagħmlu 12 sija. F'dawk it-12 sija ġismek ħajjuża x-xaħam li inti għandek depożitat għall-enerġija. Allura, immaġinaw din nagħmluha ġurnata wara l-oħra tul ta' żmien. Nista' naraw kemm ġisimna qed juża xaħam għall-enerġija peress li aħna qed nagħmlu dak il-ħin konsekuttiv ma tantx niklu. U din hija differenti ħafna mill-misħuta jekk nista' ngħidilha hekk starving. Starving ifisser illi inti f'ġurnata tiekol mill-inqas. Id-differenza bejn fasting u starving qiegħda hawnhekk. Illi meta inti qed tagħmel fasting, dak li kelli suppost tiekol, xorta ħa tieklu, però ma tiklux f'dawk it-12 sija li qed insemmu. Tieklu fit-12 sija ta' wara. Mela jekk inti għal-mod tal-kelma għandek bżonn 2000 kalorija f'ġurnata, xorta 2000 kalorija ħa tiekol, però ma tqassamhomx matul il-ġurnata, toħodhom biss fit-tieni 12 sija tal-ġurnata biex l-ewwel 12 sija inti tkun għadek ma kilx, allura kif qed ngħidu jkun fasted. U ta' fih anke ċertu benefiċċji ta' saħħa fejn sabu li anke ċertu sptarijiet għal ċertu kundizzjonijiet qed jużaw dan il-famuż fasting. Ħanistin kont fitxu fuqu, ħattużaw it-terminu intermittent fasting. Intermittent fasting. Ħattalmu daqsxejn tal-fuqu u jekk taħsbu li jottalikom nissuġġerilkom illi tippruvawh, ma tkom xejn titilfu, jan nippruvaw ħafna speċjalment meta t-temp jibda jisħon, jibda ġejja r-rebbieħa, ħalli anke inneħħu dak il-naqra xaħam forsi żejjed illi jkollna preparazzjoni għas-sajf tajjeb. Però apparti minn hekk sabu li jgħin ħafna wkoll anke għall produttività. Ġifieri dak li jkun meta filgħodu ma jqumx jiekol mill-ewwel, il-ġisem ma nislowjawx. Allura inti qisek tista' mill-ewwel tiswiċċja fuq ix-xogħol li għandek tagħmel u x-xogħol tiegħek tagħmlu iktar malajr. Ġifieri dik xi ħaġa interessanti ma dik xi ħaġa by design. Primarjament iva hija teknika tajba ħafna anke għal fat loss. Dejjem ħudu parir mingħand il-nutritionist, dietitian jew tabib tagħkom għax dan qed ngħid jiena huwa b'mod ġenerali u mhux bil-forsi jottal kulħadd. Niltaqgħu.